Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wieġeb ma nafx meta l-ġurnalisti staqsew dwar l-akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u nies qrib tiegħu, inkluż fil-Partit Nazzjonalista. Dan wara li dawk li qed isejħu lilhom infushom bħala konsorzju ta' ġurnalisti li qed jaħdmu dwar Forbidden Stories ħarġu l-ewwel storja spekulattiva li qalet li l-Ministru Chris Cardona seta' der fl-istess stabbiliment li xi darba kien mar fih ukoll wieħed mill-akkużati. U l-kap nazzjonalista kien pront u sejjaħ lill-ġurnalisti u qed stenna li jwieġeb il-mistoqsijiet. Iżda għal darba darbtejn it-tweġiba tiegħu kienet ma nafx. U kien mistoqsi jekk xi ħadd mill-grupp parlamentari tiegħu għadx kellem lil xi wieħed mill-akkużati jew għadx iddefenda lil xi ħadd mill-istess akkużati. Assolutament ma nafx għal min qed tirreferi. Dr. Delija kien mistoqsi wkoll jekk jafx li xi ħadd mill-akkużati huwa qrib xi ħadd li huwa qrib tiegħu u li sansitra ċempillu wara li kien arrestat. Però għal darb'oħra Delija qal li ma jafx. Qed ngħidlek li ma nafx. Il-Ministru Chris Cardona irreaġixxa l-ispekulazzjonijiet fil-konfront tiegħu b'ċaħdiet sinifikanti u sejjaħ dak implikat fl-artiklu bħala malafamanti. Fil-waqt li pubblika tweġibiet sħaħ li tal il-ġurnalisti, il-Ministru Chris Cardona laqa l-fatt li l-Maġistrat kien infurmat dwar dan l-artiklu spekulattiv li skont dak ir-rapportat huwa msejjes fuq informazzjoni li ngħatat minn uffiċjali fil-Partit Nazzjonalista. Fil-kumplament tal-konferenza tal-aħbarijiet, Delija nfex jattakka lill-Kummissarju tal-Pulizija li taħt it-tmexxija tiegħu inqabdu 3 persuni akkużati bil-qtil tal-blogger. Intant il-Partit Laburista nnota l-kummenti ta' Adrian Delija fil-Parlament li kien imġiel jitkellem bil-fors biex ma jkomplix jurta lil dawk fil-Partit Nazzjonalista li ma jirrikonoxxux bħala l-kap tagħhom. Il-Partit Laburista nnota li hemm investigazzjonijiet fuq bosta mill-kitbiet ta' Caruana Galizia iżda dwar ta' Delija xejn. Dan għaliex mal-ewwel ċans li kellu rtira l-libelli u qatt ma laqa l-isfida li jmur l-inkjesta maġisterjali, anki jekk l-akkużi fil-konfront tiegħu kienu dwar prostituzzjoni, droga u ħasil ta' flus. Intant, id-deputat Laburista Glenn Bedingfield fil-Parlament staqsa lil kap tal-Oppożizzjoni jekk marx fil-bar imsemmi u ma' min iltaqa' meta kien jinsab hemm. Jista' jirrispondi il-kap tal-Oppożizzjoni l-mistoqsija oħra li qed jagħmel il-poplu fil-bar imsemmi fis-Siġġiewi. Il-kap tal-Oppożizzjoni ġieli ifrekwenta dak il-bar, min kien hemm meta il-kap tal-Oppożizzjoni kien jifrekwenta dak il-bar. Ħalli jekk hawn il-mistoqsijiet li rridu nwieġbu u l-mistoqsijiet li qed jagħmel il-poplu, il-kap tal-Oppożizzjoni wkoll għandu għaliex iwieġeb. Is-Sur Bedingfield temm jgħid li Delija aħjar iwieġeb dwar l-aħħar gidba tiegħu brabta mat-taxxa u jgħid minn fejn qed iġib l-20,000 ta' euro ftit wara li qal li għandu problema ta' cash flow.